L-MRI huwa t-teħid ta' ritratti iktar dettaljati mill-X-ray. Pazjenti li kellu bżonn test tal-MRI tħalla d-9 xhur jistenna l-appuntament. Biex jagħmlu li għall-MRI, jagħmlu li appuntament. Wara 9 xhur, 9 xhur nistenna jiena sinjura biex nagħmel l-MRI jiena. Biex nara x'għandha fis-spati. Dan il-pazjent jitħalla dan iż-żmien kollu mingħajr appuntament minkejja li l-kundizzjoni tiegħu kienet qed taffettwah ukoll fil-ħidma tiegħu. Nista' naħdem waqfu li l-reġistrazzjoni xejn. Ma nista' nagħmel xejn, ma nista' naħdem laqas nista' nagħmel benefiċċju, nissom jesfu da żmien kollu. Minkejja li l-kundizzjoni tiegħu kienet qed taffettwa xogħlu. Il-każ ta' dan il-pazjent qis bħala wieħed mhux urġenti. Il-Ministru għas-Saħħa ġew kassar fil-Parlament kien qal li f'dawk il-każijiet indikati bħala mhux urġenti id-dewmien biex isirilhom test tal-MRI huwa ta' 11-il xahar. Għall-mistoqsija parlamentari tad-deputat Mary Louise Preka dwar id-dewmien biex wieħed jingħata appuntament tal-MRI, il-Ministru għas-Saħħa ġew kassar qal li hemm 2673 pazjent jistennew għat-test tal-MRI. Għalli għal każijiet urġenti d-dewmien biex jingħata appuntament huwa ta' bejn 10 u 15 il-ġurnata. Sa dan it-tant fuq news komplew daħlin iktar ilmenti dwar dewmien eżaġerat biex pazjenti fl-emerġenza f'kundizzjoni kritika jingħataw sodda. Mara fuq striċer mejta l-aħħar b'kanser iħallini mill-4 ta' wara l-ofsinhar sas-6 ta' filgħodu fuq striċer ġol l-emerġenza fis-6 ta' filgħodu jtija s-sodda.